Is-Sindku Nazzjonalista ta' Ħallija Ian Castaldi Paris kiteb lid-Dipartiment tal-Gvern Lokali biex jagħti performance bonus sħiħ lis-Segretarju Eżekuttiv qabel ma din il-materja kienet diskussa fil-laqgħa tal-Kunsill kif suppost kellu jsir. Fi stqarrija l-Minority Leader Laburista f'Ħallija Mark Sant qal li għal dan l-aġir Castaldi Paris kien imċanfar mid-Direttur tal-Gvern Lokali li wissieħ biex dan l-aġir ir-responsabbli jieqaf minnu fih. Mark Sant żied li s-Sindku Nazzjonalista sal-lum lanqas kellu d-deċenza li jibgħat kopja tal-email li rċieva mingħand id-Direttur tal-Gvern Lokali lill-Kunsilliera. Il-Minority Leader Laburista qal li s-Sindku Nazzjonalista għandu jassumi wkoll responsabilità għat-taħwit sfaċċat li jsir fil-minuti tal-Kunsill. Intqal li meta ftit ġimgħat ilu s-Sindku ġibditlu l-attenzjoni fuq numru kbir ta' żbalji fil-minuti proposti lanqas biss wieġeb u qal li kellu dritt iġib ruħu hekk. Il-Minority Leader Laburista qal li l-arroganza tant daħlet fit-tmexxija ta' Ian Castaldi Paris li anki sħabu l-Kunsilliera Nazzjonalista jilmentaw dwar it-tmexxija tiegħu. Mark Sant saħaq li Ian Castaldi Paris għandu jwarrab mill-kariga tiegħu ta' Sindku u jħalli spazju lil min jixtieq jaħdem b'mod ġenwin u mingħajr partiġjaniżmu.